Lan ewlieni tal-gvern huwa li kull ħaddiem jinżamlu l-post ta' xogħol filwaqt li jinħolqu postijiet ta' xogħol ġodda ta' kwalità. Il-ħaddiem għandu jkun il-priorità, speċjalment dak il-ħaddiem li minkejja li għandu xogħol xorta waħda jinsab f'qagħda diffiċli. Għalhekk biex inkompli jgħin lil dawn in-nies, il-gvern se jiffoka fuq it-traħis tad-dawl u l-ilma skont kif kien imwiegħed fil-programm elettorali. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt diskors li jagħmel meta laqa lill-uffiċjali tal-General Workers Union waqt żjara ta' korteżija fil-Berġa ta' Kassilja. Il-Prim Ministru fisser kif il-General Workers Union għandha rwol kruċjali fir-relazzjonijiet industrijali ta' pajjiżna u kien importanti li jinżamm id-dialogu bejn il-Gvern u l-Union. Huwa qal li kienet il-General Workers Union li introduċiet fil-vokabularju il-kelma prekarjat u sostna li għalkemm huma minoranza assoluta li jaħdmu fil-prekarjat f'Malta, xorta waħda l-ħaddiema konċernati qegħdin ibatu minn dawn is-sitwazzjonijiet. U għalhekk li hawn gvern li qed jiġġieled kontra x-xogħol prekarju. Il-Prim Ministru qal id-deċiżjonijiet li qed jieħu l-Gvern qed jittieħdu biħsieb għal previżjoni fit-tul. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb wara l-apprezzament tiegħu għall-ħidma li qed jagħmel il-Gvern biex inqered kemm jista' jkun il-prekarjat bħalma kienu l-inizjattivi li ttieħdu fil-logħti tat-tenders. Huwa sostna li bħala union tal-ħaddiema kienu lesti li jagħtu l-appoġġ kollu lill-Gvern sabiex jitwettqu l-proposti elettorali li huma ntiżi fl-interess tal-ħaddiema.